fl-ALP insibu minn 170 student jital mxtib ta' sena. Is-snajja fruti varjaw. Fil-fatt insibu 23 suġġett differenti li wieħed jista' jagħżel biex jitgħallem. Il-lista ta' suġġetti hija twila u tassew varjata. Kull suġġett għandu labs u workshops armati b'makkinarju u għodda li għajnu lilna l-studenti biex nitħarġu sew. Peress is-suġġetti vokazzjonali li ntalmu hawn jirrikedu ħafna prattika, il-kap tal-iskola u l-allima tagħna dejjem jippruvaw isebulna okkażjonijiet diversi biex aħna nkunu nistgħu nippratikaw dak li nitgħallmu. Pereżempju, l-istudenti tal-hairdressing u l-beauty care kellhom open day fejn setgħu joffru s-servizzi tagħhom lill-klijenti. Dawk tal-hospitality lestew muffins, kannoli u assatat li niżlu għasel. Fost is-suġġetti offruti, insibu dak tal-welding, suġġett li jiftaħlek ħafna opportunitajiet fid-dinja tax-xogħol. Huwa popolari mal-istudenti wkoll. Bħala parti mill-programm, l-istudenti tal-welding ikollhom kors intensiv li jsir fi tliet ġimgħat fil-Motherwell Bridge. Dan il-kors jinkludi prattika u teorija u jekk l-istudenti għadhom l-eżami tal-aħħar jiksbu l-kwalifika tat-tieni livell rikonoxxuta mad-dinja kollha. Il-kors filgħodu tibda l-prattika jew bil-kontra għax aħna qegħdin 16 tifel ninqasmu wieħed imur prattika filgħodu u ieħor imur prattika fil-għaxija. Darba prattika filgħodu, darba fil-għaxija. U mbagħad fis-sija neħilsu għandna sassija nofsa mill-portfolio nerġgħu mmorru lejn l-iskola. Fil-prattika kieku m'għandniex prattika ma nitgħallmux, għax inti biex titgħallem trid tippratika qabel. Kieku nimla l-portfolio li għajdu li billi għajt li għeri it-tit l-engin t-tit zomma ta' 45 għal xej, jow nkella fil-fibad, l-għawel step t-tit zomma najti. Kieku ma t-provax, tajt t-tikdem, ma t-prova u tajt vjera minnu. L-istudenti kollhom ċans jippratikaw sew diversi tipi ta' welding. Hawnhekk tgħallimna nagħmlu t-tifilit, il-carpet welding u anke l-fibat. Imma tittaħdem għalihom għax tqal. Għandek ix-xogħol, għandek l-angles tal-firga u għandek l-arc length, travel speed u titkun taf anke tissettja l-welding. U issa l-qoddim ħajkollna anke proġetti li ħanamlu l-iskola, ħajqbgħu l-iskola. Ħanamlu vents għad-duħan u ħanamlu anke xi ħaġa oħra. Fil-Motherwell Bridge insibu sezzjoni apposta li hija mamra boots fejn l-istudenti jkunu jistgħu jiweldjaw il-ħadid kif ikun spjegalhom l-għallim. L-istudenti tal-ALP għal-palma saru f-snin ta' qabel innataw l-opportunità li niġu namlu il-kors tal-welding ġewwa l-Motherwell Bridge illi minn hawnhekk imnexxilhom iġibu livell 2 ukoll. Biċ-ċertifikat tal-Motherwell Bridge huma jistgħu u ċ-ċertifikat tagħna tal-iskola jkomplu kemm magħna għall-ALP Plus jew anke f'dak li huwa għall-MCAST. Jiġin rikonoxxut u jaqbżu sena mill-foundation tal-MCAST. L-istudenti tagħna meta jiġu fuq il-post tax-xogħol hawnhekk iħossuhom f'ambjent differenti. Allura jkunu iktar ippreparati għal dak li huwa l-lant tax-xogħol. Sejrin tajjeb ħafna l-istudenti tagħna fil-fatt anke ċertu affarijiet qed joruna li sejrin tajjeb dak li huwa xogħol fil-qasam tax-xogħol sejrin ħafna tajjeb. Fl-aħħar ta' dawn it-tliet ġimgħat l-istudenti kollhom eżamijiet tal-prattika u tat-teorija. Dan ċertifikat li jiksbu dawn ikunu jistgħu jkomplu fuq din is-sena kemm fl-ALP Plus kif ukoll l-MCAST.
dell'iskola tatni opportunitajiet li qatt ma stennejthom fis-sens li jiena m'iniex dak it-tip ta' student li noqgħod dejjem wara desk nikteb, jiena ħobb ħafna hands-on u naħdem bidi. Jien dik hija l-kapaċità tiegħi. Hawnhekk ġejna tal-musena tal-welding, tallemna ħafna tattiki ġodda kif nistgħu niweldjaw iktar komdu, tallemna wkoll x'tipi ta' virek nistgħu nużaw u anke tallemna wkoll speċi ta' ditti ta' welding u speċi ta' kif ħana bdejt. It-tattiki tagħhom għax kull welding għandu t-tattika tiegħu ma tistax taqbad tuża because għal mod hemm il-fkaw li huwa l-flux coral welding bit-tattika tal-MMAW li huwa l-manual metal welding. Għax huma daqsxejn jixtiequ fis-sens li t-tnej għandhom il-coating tagħhom u t-tip ta' welding l-istess, imma l-wieħed toqgħod tieqaf biex biddilu l-virga u l-ieħor tibqa' għaddej. U hawnhekk qiegħed intenzjonat li nġib il-level 2 fil-welding, qiegħed looking forward ħafna li nġib il-level 2. U s'issa tinħossni sejjer vera tajjeb flimkien mal-alliema tiegħi, Mr. Guilford u Sir Gary, u in hopes li nġibu l-level 2 u ngawdu flimkien u għandna kollha kemm aħna. U nkomplu għallejja l-piplassa l-level 3.